Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech irid iwaqqafu jillimita lil persuni li qegħdin jikru l-proprjetà tagħhom. Dan joħroġ propju mill-pre-budget document li l-Partit Nazzjonalista żamm mistur iżda spiċċa likjat. Fih jingħad li għandu jkun hemm limitu fuq kemm ġranet għandhom isiru kirjiet fis-sena. Fi kliem ieħor kull min għamel investiment f'dan ir-rigward, il-Partit Nazzjonalista jrid itellifulu. Propju dwar dan One News mar quddiem il-Parlament bil-pre-budget document fideh biex jistaqsi u jikseb aktar għarfien dwar dan. Hemmhekk sibna l-deputat Ivan Bartolo wieħed mis-seba' awturi tal-istess dokument imnaqqam bla bif. Viżibilment skomdu, Bartolo ħad dokument minn idejn il-ġurnalist tagħna u beda jdawwar u jqalleb fih. Isma' very simple. Di fiha 23 paġna, 35 pages. Sewwa, qed issaqsi l-bnem li jaf ħafna fuq dat-dokument. Mistoqsi biex wieġeb propju dwar il-proposta li kiteb hu stess, Ivan Bartolo rikorra għal tattiċi evażivi. Tant li qalilna li l-budget issa għadda. Issa nħarsu l-qoddim għax inti għadha qed taħseb issa l-budget għadda. Iżda qabel ħarab reġa' beda jxejjer l-istess dokument u qalilna li m'għandux għalfejn jagħtina risposta x'se jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Ta' ġillikjat, għandkom verżjoni mhux ħażina ta' Neħejtu għatakom il-miżura. M'għandux għalfejn intik risposta, m'għandux għalfejn.